Is-sena hija 1778. Malta għadha mmexxija mill-Kavalliri tal-Ordni ta' San Juan. U wara 268 sena taħt din il-ħakma, jaslu l-Franċiżi f'Ġunju tal-istess sena. Il-Maltin kienu jgħixu ħajja relattivament tajba taħt il-Kavalliri, għax kellhom ix-xogħol, ikel u anke protezzjoni. Iżda r-rivoluzzjoni li wettaq il-poplu Franċiż kontra n-nobiltà ta' pajjiżu, rawmet ħajra l-indipendenza ġewwa l-Maltin u l-bqija tal-Ewropa. Għalhekk meta waslu l-Franċiżi Malta biex jibdew il-ħakma tagħhom, il-Maltin irid li jkollhom ħafna iktar sehem fit-tmexxija ta' pajjiżhom. Il-belt maluqa l-Maltin, minu barra barra, minu ġewa ġewa. Suppost kelli nidħol il-belt biex naħdem. Ek għaluli għal-inqas. Din li ċans? Dan qed jgħid illi kellu jiġi jaħdem. Iva għatlu kif ħabbat mill-ewwel. Barra barra, ġewa ġewa. Jien naf minn taħi xogħol? Jekk ma nafx minn taħi xogħol, kif naf hux Franċiż? Inti qiegħed sew? Ħansaqsi. Min nofrilek ix-xogħol? Franċiż dak ix-xogħol? Iva, iva! Aw, tipo, ma stajx insib xogħol imkien. Ħadd ma jrid iħaddimni u qalli sejtini xi ħobża kuljum? Din li ċans! Smajtu? Franċiż qal? X'nagħmlu? Min naf? Ma nafx minnu? Jidher f'qir ifhim. Għandu bagalja. Naħseb li jaf li qegħdin fil-gwerra? Ma jidhirx daqs hekk iċ-ċasat. Ma nafx minnu? Mela jien naf li kulħadd jew. Qatt ma rajtu qabel. Ħansaqsih. Int min int? Vassalli. Mikiel Anton Vassalli. Taf li bħalissa qegħdin ġo gwerra mal-Maltin? U x'hekk? Vassalli. Iva, imma ma naqbilx magħhom jien. Ejja, idħol malajr. Mela ħadd tibqem. Mikiel Anton Vassalli kien kitti filosfu u lingwista Malti. Ħafna jeqisuh bħala missier il-lingwa Maltija. Dan kien ippubblika kotba u dizzjonarji importanti ħafna għal-lingwa Maltija. Fosthom ktieb tal-grammatika Maltija. Napoleon kien iqisu bħala wieħed mill-aqwa mħuħ ta' pajjiżna. Iżda l-Gvern Republikan Malti kien ħallih b'xejn, tant li Vassalli spiċċa jittallab għall-ħobs. Il-litra l-esta, ktibt kollox kif temna. Il-Maltin se jkunu barra jistennew id-daqqa tal-qampina tal-katedral. Tajjeb. Ħares, jien mhux se niffirmata din.
Howard. Ammurnu għad għal-bark l-għur. Tiftaħ l-ħat qabel ma niġi l-għura. Oh, attenta barra. Dummik il-ġerri twilet ħaż-żebbuġ. Bniedem intellettwali, Sherry gradwa fl-Università ta' Malta u kien jemmen li Malta setgħet tiddetermina l-futur tagħha. Il-Kaptan Guglielmo Lorenzi kien kursar Malti. Imwieled Korsika kien ġi Malta meta kellu biss 8 snin u dan kiber biex sar wieħed mill-iktar kursari magħrufa fil-Mediterran. Fl-1799, kif Sherry u kemm Lorenzi kienu maqbuda ġewwa l-Belt Valletta lesti biex jagħmlu kull sagrifiċċju għal Malta. Ominem! Shhh! Aċa semawna, miġnun! Kif ħsat nisu, Lorenzi? Metlix li sani ġintik litra? ċet tamil riqetaw? Marret ajni bija, ux! Poċejt naqra malħajdu tla! Iskot! Ma jinteressanix! Ħa litra! Murbi għal-bieta! Imxħat t-jistennik! Itlaq! Ara ma jrawk sejr il-pieta fluk Manuel Island, eh? Għalli fidi su Lorenzi ċbin, jiena t-tub talenta, nafisa ċanni namel biex ħatma jinduna bxejn! Tajjeb, mur mela! Onnom! Nom! Onnom! Il-reħi għat joħodni l-ġewa! Onnom! Hallo? Psst! Minem! Ara jina fil-kak magħata! Wada! Jetta! Shhh! Aċi samawna, miex nu! Aw! Intom mux edin sewta! Tajtu li għaxa snizgu! ċin tejt? Għandek li trajoli. Iva, għawn, ha! Iġġera għalek. Lorenzi, ma daħx flows? Għalli se ta' t-inijiet. Jimma għandix flows da' un-biss. Għadek bisajiet. Iva, ġibaw la' għajjaw. Kemmu għantipatku kollox ħadli. Kemmitu nis f'Malta bejn l-1798 u l-1800, waqt il-ħakma tal-Franċiżi? Ir-risposta wara r-riklami.
Fis-sentej li ħakmu l-Malta l-Franċiżi, mietu bejn 21,000 persuna. Iżjed minn kemm mietu Maltin waqt it-Tieni Gwerra Dinjija. Tal-mosta u ta' Birkirkara qablu li jien se nkun qed nirrappreżentom. Għadni kif rix somma flus ġmiela u nista' niggarantilkom li għandi l-ikbar battaljon fuq din il-gżira. Sidinkom f'dari biex nitkellmu fuq din ir-rivolta u tiġi tgħidli li qiegħed tagħmel dan kollu għall-għodan personali ma jmissekx tisħi taħseb hekk. I'm not accusing you of anything, ta! Imma jekk hawn xi ħadd li jista' jagħmel għodan personali, it's you! I don't understand why you have to be the leader! Kanon Francesco Saverio Caruana u Manuel Vitale both agreed that I should lead this group to victory. Ejjow nikkalmaw naħ. Ma dawk tafawlilek għax qaskinu kapaxi jiftemu bejnietom. Dew, jien bil-qedaw jatta. Nitfalilek għaliex, nitfalilek għaliex. Għax għandek naqa krisma u għandek xarek miex butlura? Ha, għadek ġej u għad naqa kwit. This guy is unbelievable. Ha, ħanajlek kemmu xeqtna minn għal-għodan personali. Jien irrid li wara li neħilsu minn dawn il-baguettes li s-sakru ġol belt, jiġu jkomplu jipproteġu lil-Malta, n-nies ta' pajjiżek, l-Ingliżi, lest inkun l-ewwel wieħed li ntella l-bandiera tagħkom. Lest titilla tikgħu iskom tfajżar. Ara wasal lieħor, anke bar wasal qablek, u dak kien Ingliż għandu. Sakemm intom kontu għaw irċevejt ittra. Għaluli li ġiet mill-Maltin li qegħdin fil-belt u lest jgħinuna. That's interesting! Min huma daw il-patrioti? Ma nafx, miktuba bil-meraq tal-lumi. Għadni ma miltix mażħana. Kif irċevejt tabqajt ġejn law. Who could have sent it? Interessanti, to. Litra mand Guglielmo Lorenzi. Lorenzi, li konna fil-mandak il-ġakbin kontin għattaħħa. Heh, għara minn qisot fil-żgħir issa. Jien mhux se naħdem ma dak il-laqgħi tar-Russi. Ha, imbasta, jien li l-bol ma naħmluġ anqas imma lest naħdem miegħu għal-ġiet tal-pajjiż. Xorta naħseb li Porċinelta, ġifieri, u jaħseb li jista' imexxi u għadu ġej. Shut up already! Oh, go back to your country, yo! Leli, ejja nawwela law dik litra ħa nara xi tajt. Mhux tlaqt lem ħallejtna nistennew mill-affarijiet hekk jew. Doesn't this guy ever shut up? Inta dekaw, metlekx go back to your country, yo! Għandhom pjan biex nassedjaw il-belt kollha flimkien. Lorenzi qiegħed jgħidek. Indawru l-belt kollha bis-suldati. L-oħrajn ma lejl jintefgħu taħt il-belt f'mar samxett. Fil-maħzen. Lorenzi jiftħalhom il-bib minn ġol belt biex jitlu minn hemm. Sa dan it-tant, Jerry għaw Don Mikil se jkun il-katedral. Iddoq il-qampina. Dok se jkun is-sinjal li Lorenzi u s-soldati li kienu fil-maħzen fetħu bib il-belt. U aħna nistgħu nibdew l-attakk. Sa dan it-tant, Lorenzi u s-soldati imorru jiftħu l-priġunieri wkoll. Ma jkunux qegħdin jistennewna u naqbduhom fuq siq waħda. Għala għandu bżon 700 soldat minn kull lokalità. 700? Li dak il-laqi? Ija t-legg il-gunaqra vodka mux ħazin ma sħabu r-Russi jisu? Ux! Isma, jekk se naħdmu ma dan il-pjan rridu nimxu miegħu sew. Minn Birkirkara u mill-Mosta jista' jqishom lesti. Mill-imdina m'għandix tkun problema anqas. Francesco! Ejja, ħalli fejdi. 700 jrid u 700 ntieħ. Il-Kungress Nazzjonali ta' Malta kien mamul minn fazzjonijiet differenti eletti. Dan il-Kungress ġie maħluq għal tal-apposta biex jaħdem għal ħelsien ta' Malta mill-Franċiżi. Dan ħolo armata Maltija b'suldati mħarġin u mħalsa, kif ukoll fond pubbliku biex jinxtara l-ikel minn sqallija. Iżda minħabba ħafna battibekki bejn in-nies tal-Kungress, ma setgħux isibu qbil fuq x'kellu jiġri la darba jitilqu l-Franċiżi minn Malta. Għanna l-ordni li nafżaw li l-kulħat li l-esti għal-ġliet. Il-Maltin nġabru qoddim il-belt u jidru tellaw numru mux ħazin. Skużani, ma jien mux iħataw biex nġilet. Jien bnidem tal-pinna mux tax-xabla. L-arma tija hija moħi. Jekk jgħet fil-belt, mela trid tġilet u. Arm il-pinna lem, umur l-esti. Leta,
imma l-kemma naqbix maħut il-Maltin tam barra, xorta naħseb li l-aħjar soluzzjoni mhux il-ġlied, imma li nitkellmu u nilħu kompromess. Ija? Hekk taħseb? Dak mhux vassal li qoddem il-bib. Ekku, x'għed jagħmel dan? Qabu doħroġ hekk waħdu? Gianni, isma waħda l-oħra. Hemm dak hemm isu vassal li hemm jiċċessa qoddem il-bib. Mur ikkonferma waħda li hu. Jekk kien hu, tkellmu ġej. Orbotlu wiedu u oqbad li jirbieħ San Anton f'awġu ċella. Issa jinkif ankun naf li dan huwa Mikel Anton Vassalli jien ma nafux fi sens inni li rajtu ħafna kif ankun naf marandu xi karta ngħidlu għal ID card ma nafx naqbad ngħidlu jien naf. Ġurnata tajba ħabib, Mikel Anton Vassalli jien għadhom kif tefgħuni l-barra mill-belt. Ma riġli tien ta' kemm immur id-dar fil-paċi. Id-dar tiegħek taw għan-nar, meta saru jafu li dħalt taħdem mal Franċiżi. Ix, jaħasra jien xogħol kull ma rid, jekk ma sibt mal-Maltin mhux mal-Franċiżi rid naħdem. Wasanna aħna, lifna xi ħaġa? Għadna kif arrestajna lil Mikel Anton Vassalli. Vassalli? Tajjeb, xtaqt kontawna raħ jiġi arrestat. Francesco, is-soldati fejn qegħdin? Hawnhekk hux. Daw. Dawk mhux seba' mejjama. U tgħid mhux se nissakrifika seba' 100 soldat fuq pjanta dak l-imbrulljon Lorenzi. Mikel Anton Vassalli ingħata omru l-ħabs. Ġie eżiljata l-20 sena minn Malta li tant kien iħobb. Dan iż-żmien qattaw ġewwa Spanja u Franza u ġie mħalli jirritorna f'pajjiżu fl-1820. Kellu 56 sena meta rritorna, kien fqir u saħħtu kienet patuta. Il-belt kienet imtawra mal 10,000 soldat u s-soldati Maltin kellhom ukoll 20 kanun u anke skwadrun żgħir ta' dajes mal-kosta. Iżda l-istorja ma tispiċċax hawn. Erġaw kunu maħna l-ġimma d-dieħla fl-istess ħin, għal-konklużjoni tal-istorja fl-aħħar episodju tal-ewwel sensiela ta' Storja Animalta.